Wara l-pressjoni li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Ministru Miriam Dalli li hija responsabbli mill-kriżi tal-tuħ tad-dawl assigurat li dawk affettwati se jingħataw kumpens. F'kumment li għaddiet ftit sigħat wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista indirizza lin-nazzjon, hija spjegat li l-iskema li tħadmet is-sena li għaddiet se terġa' tidħol fis-seħħ din is-sena. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat il-poplu Malti u Awċi esperjenza tuħ fil-provvista tal-elettriku lejl wara ieħor f'temperaturi aktar għoljin kaġun ta' nuqqas ta' investiment fid-distribuzzjoni tal-elettriku tant li juħut mill-lokalitajiet għattaw il-fuq minn 24 sija bla dawl. Kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna li Miriam Dalli għandha terfa' responsabilità politika dan wara li s-sena li għaddiet f'sitwazzjoni simili assigurat li din is-sena mhux se jkollna tuħ fil-provvista tal-elettriku. Aħna ninsistu li dan il-gvern għandu wkoll jerfa' ir-responsabilità. U l-ewwel qabel kollox għandha terfa' r-responsabilità kif diġà għedna il-Ministru Miriam Dalli. Jien ma nistax nifhem kif Miriam Dalli għada ma rriżenjax meta kienet li qaltilna li l-problema solvuta li tas-sajf mhux se jmur id-dawl, meta qaltilna u qalulna li se jinvestu iżjed u minflok investew inqas. Xi ħadd irid jerfa' r-responsabilità. U l-politiku għandu jerfa' ir-responsabilità. U allura jekk Miriam Dalli ma tirriżenjax, aħna nistennew il-Prim Ministru isejħilha u jnaħħiha. Għaldaqstant jidher l-Gvern ta' Roberta Bela m'għandux soluzzjoni fit-tul sabiex jindirizza l-kriżi li pajjiżna qed jaffaċċja fis-settur tal-enerġija tant li spiċċa jikkrita lanqas 50 generator li jaħdmu bid-diesel kif ukoll se tintuża power station temporanja li taħdem bid-diesel. Apparti minn hekk f'artiklu ppubblikat minn The Shift News ġie żvelat li l-poplu qed iħallas madwar 10,000 euro fis-sija għal dawn il-generators li tfisser madwar 600 euro għal kull generator li jitħaddem. Dan l-ammont jiskludi id-diesel qed tissupplixxi lil Malta sabiex jitħaddmu dawn il-generators.